Għin għawkom n l-episodju wieħor għal rokna thank you ħafna tal let t ed-din rġenna fil-post met-kalċan, għadu kif għamel, ġoj għamel, għattataxar minn għantil med barbe Għagħaj, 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 inti. Imma fil l li kellek. Il-joy part naqblu. il għazat Muxek, kienet imħafna versions, xanajdom l-ok it-nejn, mela probja dek, jinkontin kontin kun ġo postu, kien jismu Venue da slima. U darba l-owner ma kellix barmen, għalli sa tejdi, kellix 15-16, l-mux u għatwar il-bar u vintajt koktejl.

vera ġit tajba. U dak dakin l-ewel event gbir li daqqa Malta, U l-event mux tal-ġabu li tal-semmew xwaraj, ġifiri. De wanti, u maridu li li kollom oġobom ħafna li sem ġoj, in ġenerali, u ridu joħol u kultura ġo event mim li ferħ. Dakizmin il-raves u l parti kienu differenti, u maħol u, per esempio, Il-kultura ta' Berlin ġo Malta. Oh, so yeah, yeah. joy u JTNI da' x'eġha headlining event kont headliner da 8 4 hours niftakar u uh, fethet ħafna bibien biex ovvjament il-karreat je splodijiet yes. u hal U 8-4 hours like in terms of DJing u d mużika tal-mużika, a 4 hour set

Mind you, dan, għaddu kif, kif ġej minn, għaddu kif kien Londra. Kien uh, jgħat ta, ġo event tal-betin kien ta' Sigma jidili. Jo, le, jo ta' betu jingħas. Um, kien jgħem lajs conference, ġo mm -hmm. għal-Excel Londra, da' għajt fuq Sigma Boat Party, kien jgħet mm -hmm. esperienza eccellenti, għax għamlu party fuq River Thames u spiċċajna, da' 8 hours, per esempio, kien biz da' għajt. U l-event spiċċa fi' l

Hafna, per esempio, kienem liċju bi' o bel goċċ, it's eh, kien li It's a event, jew wild, the rock very matches, veri traġid, kienem hafna teatru, hafna aspetti, uh, ovviamente il mużika, TA, kienet esperjenza tajba wkoll, u um, Botwara Martin dot club li har ismu u fl em ġejt mister the event u is surprise guest kenti jesto. Jesto. Yeah. Ma hat marqinja min minn feroddo. U xinu għan jitjest, ovvijament, eh, ten għan jihdej fi DJ stand, għat l-erba stories, u għek fl-imkien, kien jitjest esperienza ta' jibba xanki u għar li daq u għek marfu l-organizers, għallom jek għaw xat kapaxi do' u għar għaj għaw jizom minnis u għada. Estra, kompliment kbir ħafna. ħafna, ħafna. U one of the greatest li għaw fil-dinju. Għadu għaj kienu. U għet t-semmi tipo daw celebrities u għek, meta konti sektista tejt parti minn non min dik il-klub li tista' tgħid wieħed minn hat dawk li huma upper echelon biex niftehmu ta' ta' DJs. Tipo meta kont l-ewwel darba Ina, Rose, per, per example, palmam, uh, lo, uh, Star Struck li tgħid ara Ina qed ma' Ross per eżempju bħalma Meta kienet l-ewwel kow star tiegħek li tejt, wow, I, I've really made it. Ix-xumni, <many> kelli ħafna esperienzi zbieħu, naj tenkju kull minn <many> qabadni, u snin imma najt li t-jestokin ġomaltax jindak it-warajx u taf kif mux faċ li d-dokwar d ta' dak il-level użom minn n-nisemmek ġvri dak xaj il-hidskolla ħaj d-dok ovvjament d-diskolla tajbin ma d-dok it-warajx ba' għammek jismani użammek n-nissa l-axħar ġvri ħatmatela ġvri dik kienet wahda minnom vim t-mbat ovvjament daqit maħafna ħafna dijġet uħrajn ġvri lista kbira u nuhu pħiġi maħta n-dok Jiena, għalla volja għil-indok zmin, għil-indok kwasi 28 years, imma kull darba l-indok ma DJ barrani, jow nisma DJ barrani, mandi xalfien kunet indok miħo, nuħu knowledge minnu, ġindem nemmen, knowledge is power, ġiviri, tajta, għarajt, inti taf id-doq, l-estate, ġiviri kollox taf, jiena, jena, per eżempju, għax inti kun, jek tisma ħafna DJs, għattu ħafna knowledge, minnom kolla, u jienu hub nisma ħafna DJs, mux. Em, per esempio house jnħob nisma DJs kolla jimpo Kollox Kollox Kol tip ta' xandra nasumi u kolla Kollox Mill smajt iddo kollox across the board Vej, se ta' U għanka set ma bat set bat techno zem l-lum u l techno Xejn jini set varja Nibda house, nkompli progressive, nitwa naqa melodic techno, melodic trance Nerġa neqlib, jinn kollu U l-im liktar This is my shit

Tipo open air ta' ta' ikonat ta' festival, mux għan sem li sem ta' DJ, mux etiket kif najdek, imma bidej u raqqat kull mem. Imma mbat wara jdaħal DJ uħor enormi, mbat wara l-promoter għatlat l-us kif fajt il-dak għablu. għal ta' wara jhekret għalli raqqat kull u 6 a.m. daħal il-DJ li uħor u zammil kull sa' ta'

jifqa kull-mem. il Tafx faqqa kull-mem, il-reħ. Jummi njim. Ovvijament, xarraċi, so ma' it was all planned, ma' kifat li k'd-dġeriħu ma' kienċet id-dejja, id-dok, ekax dik il-stil tijaw, għansi għapieċi. Għansi għapieċi, għansi għapieċi. Fi' feta, tu iġderonku għat jammel xoħlu u koll jaff il kraft tijaw, ekkolko. Għansi għapieċi, għansi għapieċi. Rittin sem, għansi għapieċi, għansi

jow tiġi dragged mill ilma jkun ma xħat u juħod l il-karotza. Il-torri ta' jintu fiħa t-kisret il-bicċa ta' fuq tiju. Tal-airport wa' saf. Il-VIP launch tal-airport. Jekket t-ibni xie yo għandek starlit u jow starlit. Rajt li t-rat laħħar darba għandu l-biba ta' wara għadan t-tekt. Il-korta t-spicċat wa' għal-bini fuqa. Imma l-biba ta' wara bittija ma t-missieċ ġbjek t Miex ċaġa sabiħ. Lele, Il-lum il-temp dun daħlu ġumohna li very unpredictable. Mala ma. dun daħlu li storms id-du iktar għawin. U għem iktar fejt li jtijġru, ovvijament, maħbal climate change u għek, ġveri kolħat li tibda juħsib l-ambjent iktar u juħsib l ta madwaru fl-axar minn fl-axar mux għal Malta u għal Audex u l-gżer Maltin, insomma, id-dinja kolla. Id-dinja kolla, jie. Irdu nuħdu kseba id-dinja. Id-dinja ma s tibqa la taqla. U ma jġi xe. U toħt. La fejta ħafna għal min jow weġġa, jow kisru l-karza u Den again, irdu u kol, di tal-lim wara ħafna jene istorm li sa' novembru kene mi li darba f-sena kurħati li maintenance li il-bini. Il-bini All right, tajab Malta. Imma importanti li jisomu maintained, għax il-storms jitt jisiru iktar għawin, għallur ovvjament jikunu l-esti għal-jom. Aparti li jisomu maintained, irdu għan nuqdu attenti li l-binijim bena sew. Dik dejjem. Għax dan l-axħar, dik għat kumparti mill-problema u koll l-binijim.

għax ma ma waslu id-dar, għax kiena il-flight. U bat fil-komment, so għallu bis-serje ta' ħaj b'dal mal-tempa ta' kollu. U ta' da' Nis vera jaraw, sa' samniħirom. ċertu għaffariet, għax. Jina għanit kellem sejt palissa bej traġedja ta' Turkija għafna li jtliġru. Ġviri palissa jġiġi ma' Bessi mbi meti kon ġejlu, l kura good luck, good luck, safe flight, għattilom, smatli għajruni, għattilom xenċi ġi, għalli għax malta tempesta kbira. Imma. U fetħi ġurnata għallu. Imma, għan semmi l-oġġet pozittif, għax kullħat jibda għajt għax delayed flights, delayed flights, vera ġiri kollom tort li airline, imma inti taħseb li airline juħu biġi, kollu kun delayed, għax kienet jisbjom flus. Jien nishtin najt, prosit il-piloti u staff kollha, għax l-għol nedda l-pilota nizel ġostu u vero ġobni kif nizel. Għadda minn ġol minn fuq isħab, għaddi fuq isħab, un bata għamil ten, ħalli kollu rriħ warajħ, u vera l-għadda smudi, kurħat bida jibżar għaj l għazin imma, nix id process, il-pajlit, ma nax minn umma, u għanki staff kolla jizmu ġol airlines,

populated area. U semmi ta' l-aeroplan, mux l-aeroplan, bis sempju minn ma' saċni u koll daw tal-Walt u l-Bolt. Tipo, għamlu ċertu ħin u għaf uħi servizz, which is good. U għalija, onestament, mis-som għalli u għax eventually raġaw fetħuħ dal-jumej u rajt u biħet literalment xi potħol mandunax bieħu u xaħġa u minn fuq il-motor. Ija, Tipo, dan il-moturi, il-scooter, u għek ma tanġi jenfentaħum, nir-rispetta l-kurħat li għandu għahda, imma deliveries, umma tawda u daw li scooter, memx, mi għom sejf. Le, le, mumet, anka per eżempju jitlu l-ek minna għata l-lef, ma tkunx taf bjom. Jena rajt incidenti bjom, u għal daw il-xofira, u għek kombinazzjoni għet li kienem il-storm,

Dik kuljum konna għamil xaħġa, ta' nkid jużajs, per esempio, konti mur jow police station, jow għant il-fireman, jow għant l-isptar, daw kolla l-frontliners li kienu għet jajnu, um, konna mur um, kien jisponsor jawni u jajnu restaurants, għax ovvjament kien nabżon namlu support bejn itna kolla. Ġveri restaurant biex uħossu, għax kolla kolħat jom bil-lockdown. Jisimma s-sammel xaħġa, għalġi, t xaħġa fiktu xaħġa t Dik Dak iż-żmien tal-Covid kien hemm sens ta' komunità komunità kbira u onorat li kont parti minnha di li nagħmel, imma għamilt ħafna affarijiet kont wassal ix-xjuħ għax jien għandi biżnis ieħor għandi car hire, cabs u hekk, allura kont hu li waslu l-ixxuq jew l ansjani biex jieħdu l-test, waslu għam l dar nħuħdu l l-medicina, nħuħdu l-ikel, Kienet rewarding ħafna u għetnaj li għina s-picċaj eh, 63 ruħi għajnuni. Extra, għajnati għajnuni. Għafna minnom kienu frontline stess f'il-deħof staxħom, għafna polizija bħdaw jgħajnux vera il-mualta il il police for jstet jindizon kappell. Le... Um, u ma anka għu Konna għadna għan irġan semija ma għat għanka waqt il-mal jikun għadin għan barra għumma biex jienu n-nis biex jiddir iġu trafik l l u kolla għadin. Għanna s għadhom kif t għawessi s Da' marru t-Turkija. Turkija da' għaffajt zbiħu. Da' użgur ma' għandhom x-situation faċ li kif t-għaw. l u koll. Da' għanka għana jina għadhom kif ħarġu video il-data protection unit

Ija ja veraq bira per eżempju kul sena namnu l-stream na kul sena għal Martin, li jgħamm Martin. Nine nine dime nine down. Small islands with a big heart. Jo, l-axil il-maltija u l-ocija, aċ-atmeta sta tinsawdeš, żebbu li. Po' xeq il-bomb hafna l-ocija. Meshjelix. Baxx il-aċ-aċ frażer li id-elismo fej l-Armageddon. Eh kif kienet eh shaġja

Diġat nimxu l-qoddim ħafna għax um, matul is-snin ma um, jtisiru iktar inċentivi biex jgħinu. Biex jgħinu l-local in artist u l-affajt ta' Malta. Malaw dal potenzjal ġol gżajr Maltin, nemmen we should go for it, the sky's the limit, u nibqaw sejrin. Ija, ija xaħġa per esempio, il-rizorsa uh, li għanna Malta ma nix deb, ma nix oil jew hekk. Anna qalb. Anna ħafna. We have heart and soul kif And so tipo il-hard working ship li għandna aħna maltin naħseb hija rivals one of the other people. Jien dejjem ngħid xi ħaġa, skużani. Jekk tagħmel xogħolok bid-daħqa fuq wiċċek x'vidi jekk tagħmel għamil qalb ħa tagħmlu sowa. Tagħmel x'tagħmel. Jien naf, per esempio, sempliciment, jien naf u barrani mill-Afrika,

Imma li hekk importanti li li tiftakaw li tipprovatat xi ħaġa lura li mata li l-poppi tipotejn xi Importanti ħafna okay. no, għax l-ewwel l-pajjiż li għaddejn it-traġedji minnhom kollha il-Maltin waw xin isifru għalihom, jiġifieri. U okay. dik il-ħaġa li tejn pajjiż mbagħad um meta tmur ġo fihom min naħseb jur l-apprezzament isma' inti għentna. Mhux mm -hmm. għax tgħin pajjiż biss tipo anke kif kontamilt inti, kif qal ngħidu qabel ta' tinki ċużi li just

Jek ikollok ħafna seismic activity, post, u sinjal tajep, għax għatiridis għal pressure Jekk ma jkollok xejn, hemmhekk għandek biza. Liħajkunem xaħġess, traġess. Jek il-presjoni, ġoħax, xe darba t-esplodi. Mekk jen bil ħafna darba esplodi il-dafna. Jom il-għadda l l كل يوم فيك يكون لك واحدة فوقك في ترليسيا كل يوم ينتفك في ترليسيا في السباو نستفلوه ما ربش كده شو سأسأل نايدو لا فيك واحدة يكون لبزنه واحدة يكون لبزنه خلال البناء أكثر شو اسمه اسمو ناقة عندك فو ميلوش فو انستغرام تفايت ريترات تا شي NFT بروجكت تا تا جينيز اكيد اللي سوا Kif approċawk dal-proġett biex tipo tkun parti minnu? Għaxanka, per eżempju, jem tal-vibe, jem ħafna, jem ħafna celebrities. Tal-bej, tal-vibe, jem ħafna fajt. Jem ta' sport, jem tal mużika, jem ħolleċ, ta' approachawni, u batu l-għallu l-għu direkt, du għit forċajti, ta' man id-dejxajn, għal-karjeta jen ħafna minnom l-għaffajiet, u għacċettajt,

Għaw uh, minn jinvesti fu NFTs biex jgħid jgħat parti mill mil ta tal-internet. U uh -huh. imma di tal-ġinis vera xaġa li jgħat yeah, innovativa xaġa kifat inti għal-karita. Għal-karita. U jgħisek, you can't go wrong biex

per eżempju, tista t-evolvi dil-mara t-ġu U kull darba li, u kol per eżempju, xaħtet l-NFT minn fuq, t-evolvi, u għamċans li t-mura ħjar, u għamċans li ta' aktar tipo il-level ta' ta ta' valur jinżel. U jnis, jodu jixu il-da, per eżempju, kena wahda da' kif kena naqas kem fil-internet. Logan Paul, ma nafxek ma ta' fux minnu. Smajt minnu. Kina kien għamil NFT project jisima CryptoZoo. Li li jisek dbih bajda u minn dil bajda l-elef, le, dbih għannimal. U ektaqa t għatnejn jistaw jitlu xurxin u jgħamlu bajda mbati uħroġ l-annimal li huwa combined. tadaw daw zoċ. Għaj kolli nuqat narom, daħġdi kifat li, kien knowledge is power, kni ta' l-minan

U da' tim, bazzikament, għal-ħajja tim minn għal-mamar ricerke fuq, għallu. U da' tim, ġast, għabat, ħadlu kollox, il-fluss, u t-laqallem. U bħat s-ficċa r kollox, reda il-responsabilta ta' n-nis, n-nis t-il-fafna flus għax investu fuq il proġett tijaw. U t-il-fafna flus maħom. U t-il-fafna flus maħom u kol, x-objament, jek għatun fuq il nis t-offol flus biex n-nis jatmulek fuq x-xaħġa, u ġast jgħabdu jitil

سكادوت, سكادوت؟ لل... للنيت وللفالنتينا <applause> <applause> و... <applause> و... مش بيسبال ال... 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 و... مش راش اسمه را الاكسبيريشن ديت وقال م... وي وا مش داسك <applause> البوت مش داسك البوت ما يو كانت شار البوت كان في الكريسماس كريسماس داي سبيتشا الحليب وباب داي نيت اتلو اتلو ملا انت ما تهوش الجينجر شوتس وما يهدو دو <تصفيق> <تصفيق>

I was leading up to a question. Pirs li għandek għafna hektik lajfs, għandek zoċ t-tfall u kol. Kif you manage biex biex kollok family time u jisek, għax nafan ka perżempju sifar, għafna u kol mal-familja u għek. Għinni prova nati il-ħin l kolħat ġvidi, minn dabdek ta' kittib ta' karatu manħobx per jekk jek jimwet, per-exempju, ma' l-mara għamor niklu, lejla għandi ġiġ għig zwara, niklu. Jek jimftend ma' t-tifel mara ximkien biex jgħat jilab, jimmorru. Jien nissan jitħol 6 a.m., 7 a.m. u fid disa a.m. Jien nkun l-uffiċa fil-disa ġibri. Għadu Kif jirna U jista' kolli l-ar hangover jow Jina, jina, ma n ħafna ta'

Gburi bid-bittfalti għieħi, bil-maraw kolħi, ġvjir gburi bil-familja. ċtaqtin saqsijik u kol, per eżempju. Ma nafxie kumata per eżempju, it-tifali l bi mainly. Ikkun jgħaf, per eżempju, xin jgħiet, jiet. Missieri għadu joħroċ, u jgħiet u daqs it-tifal tal-etajti

nasek buri bija kol għatma għajli. Numma mm. dikinar konna edin New York u kienem basker vera talenti u muzicis fitriq taf kif. U marfu għallu dak missirek għallu jiva. Għallu ġilit xos prawdi ma biħli għarra kem għadu jaff jilbes, jaff għadu mal-nis u ek.

kella għu nibdik l-edikazzjoni biex nirispetta il-kolħat u biex nagwappa ma' kolħat. Bġviri għatma kellem state li tal-għali għal waqt il-karriera minn iġna kittib ta' persuna. U t-dere ġifir biex għaxda għaddam għamiltilna solid kbira dil-ġima għax għed l-ammont ta' nis li bat għax kena għestiħol. U inqalat l-ġaġa ma' s-satax U bdejt nibad blad doċni, bdejt nibad.

il per meta konna da McDonald's u Burger kienna kana kien ta' sta meta tit ditar mi tal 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 laham a certo amount tal laham nipa barra ma jibqa' tajeb u da meta meta jiġi set off jibda se ti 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 u għad l shift mo da tot bil air dot is what ti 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 u ti ta ma kisek kollu andek per esempio meta meta toħroġ min set

jisek kif tgħid, ikkaltivajħa waqt li tidduq is-sett, mhux għażek faċ to tu daj dawn. Allura sakemm jgħaddilek dik l-adrenalina kind of. Tkun no wenet tkun eċċitat jekk tkun għamil set tajjeb, tkun eċċitat bil-feedback tan stories fuq Instagram u hekk titoq meta tmur id-dar dak it-tip ta' persuna nixxerja stories ta' kulħadd u l-communication bejn jun l-fans. je gbira, għalli norjom, l-apprezzament tijaj. U importanti għafna u li turi l-relazzjoni tal-. Ġvirin xinna id dar Namel dak il-sija u nofs, namel daw l-affranijiet. U u għahna, u di, jasal id dar jasal id dar xie, xie ħamsa ta' fellu. Flerba bil-liġi, ma ta' f'kif ġili ġeddit ma' l-emmu la' u. Skont, jek mux edin dej, u nis nipa' u. għaddej u għaddeju. Jena, daw, tipa' għomin per eżempju, jgħame per eżempju, jgħame l-ek paċi fil, u għar l-erba ta' fellu għadu, jimmu l-ek xie jimmu għomur. Jibqa' d-dej, jgħimur, u bati sa' xol.

jgħiddu, the depart, jastri, per sembli kunu barraninu, għidġri Maltin, il-għattumma jgħiddu li leħ. Għajna ġajna xoll. U jgħadmu bil-grinta u bil-enerġija u biddaħkafu, fu għidġom li l-isbaħħaġa. Minn kun kapacħi jgħamalek, jgħina anka, jgħit, nikolli appuntament jgħit, cancelled u koll, vera nipqa jgħit, wow, ma anka per eżempju għaxa nejt appuntamenti ġikan sinna, ma per eżempju kien għamil ġurnat n-nistat jħaxa per eżempju kalendar unite fi s-sitta rritu mwana mek, fi t-fitminja rritu għamil xaħġa ħra, li xaħġa t off track, vera t-fotti li l-mudi jena. U ma nafxa kien perżempju, per eżempju xidra bitejt għax id-didn go to plan, tipo l-improvisation ti biex terġet għed back to schedule kollox, kif t-għamela? Jiena dakit jittra inħob insibu soluzzjonijiet. Jumet ikun problema, ma nħoċ naħseb jem problema, jem insibu soluzzjoni. Ġik tu dik il-mentalità, jisiba soluzzjoni. All right, all right. Let it every problem has a solution. Alek, alek. Tibqa' d dik il ħaġa that goes off, ma twaqqaf lek xi what doesn't make the day manager.

jismu Lower House Tour li jihdok bisnin tal ta house music, techno music u jgħidlek per metaġi inħollo il-synthesizer, tipoġ diski għamlu, metaġi metaġi għamlu l ewwel bid-drum kit li tipo virtual drum kit, tipoġ kif imbidel u kienem sezzjoni minna biex t kif tamel DJing u da il-BPM tal tal diski u data kif semmit li ta' bat f on the fly biddel il-diski kif Ġifula, kik. Jien l indoq, jien iġvili tal-lim t-indoq fuq turntables, iġvili the proper way of DJing. Illu bil-ġurnata, ovvjament għandhom ħafna teknologija DJs, tista s-sir DJ overnight, t-tata l-YouTube u t U t-tallem. Man dix konta sistema minni ma minix b'dinidem li inħob n laptop, minix the most technological person, ħambu t-tessu, jien n-inħob the old school, U għanki meta mwen doq barra, għek jirtu pieċir għara unni, il-pieċ kollox dak il-ħin, laqqas record box, per eżempju, n-u għuzajin, jien n-hop kollox dak il-ħin, moħi, għaxek tal-lim, tu għu. Għagħuri mux għetna id-dek. Li li għazina kif jamlu l-lum il-ġurnata, maħi. Għazina għandhom il-vantaċ, għandhom il-teknoloġija, maħi kien kapaxi namel dik il-motu, namel għalajf, namel għalajf. Ġvid jina xielek, tisma l-mużika u tiftakar tipo fejem ċertu

għadu kif xismu, uh, l-għol uh, DJ li kanna fuq il-show, u bada jisemmin, per esempio, kallu jikollu għandu mezzit tijaw ta' kif jazal il-diski, kif jamel il-xismu il, el šismu, il procedure ta' kif ħajib da' settu, kif ħajis bieċaxħa dejjem biex jirotajt il diski għandu mot u koll. Um, uh, Inti nasu -mi along the way tal-limt tricks of the trade ta' kif ta' kif, ta kif ta ta ta

Għax daw telajn, u ma ħajżammu. Għajżammu għemmekum. U xini xaħġa illi il-daw li telajn, kollok tejt il-om, tipo bħala, kif tejt, jow tip, jow xaħġa, tijad dik Follow your dreams. Follow your dreams. Tipo, sky's the limit, dejem. Għasib, if there's a will, there's a way. Jek mux il-sorry, ta' jek mux il darba ħadġik dik il-ċans. Mala. Don't give up u follow your dreams. Jek u għagġet bnidem minn jti għamlu, najdu għamlu. U bnidem u kolla, xkifat li kina favor li konnektarni sa' pala DJs. Li kon sa' per eżempju, li t-tisamenti, jja minn hu makes it big huwa jkollu skill, imma l opportunita u l-lak tkun jt jaħta fil-opportunità. fil, fil DJs li għandhom talent enormi ġili għan fuq YouTube ek, ranin, u għek jkunu barranin u. Għatman domx iċċan,

organization biex on nsibu polls biex naraw topics kurrenti ġibri d Għan radios, għan radios <laughs> kolla biex monoċi mmur persli jumma l-bej, jina importanti jen d-dajem kun kif najt jen. Minn it-kellem fuq kurrenti ġenerali, għax it fuq radio DJs? dijġes kurħat jajt għandhom xor sempliċi. It is not simple at all. Għan nizur kappellu dawk li għamlu l-breakfast show, 5 a.m., mm. 6 a.m u jkun irid jinstema' friski biex ħajmu dak il-ħin u jgħatu l-enerġija waqt il-programmi tagħhom. Jina ġiri rom jilestu x-shows u għadek ma tafx kemm We're talking about six to eight hours to prepare a two to three hour show. General knowledge, ma fejt li ċiġu madwar dinja ġvidi it takes a lot of work. It takes il-vibe kienu s-sidnu nifla ta' jannar.

naqqa kikjad biex toħroġ b'daw kid-diski. Imma the daytime daw li għandhom il-program biex il-xows matul ġurnata, minn fil-ħodu, u għandhom xow fej jitkelmu fuq ħafna subjects differenti, u għandhom il-xow li għan kribili. Ejja jena, eżin, kifat, New Found Respect, insane insejn l-ammonta xow li jitħol. Ejja jena, metan mwre il-radio, n-għot O preparaw, jimpressionaw. U għed, da, għed tipo, jisajli ħafna ta' DJ. Tipo, within the next, tipo, what's the next step? Aħx, naf l-interplayt pala bass, bass player, sa' għo? Unbat għora bass player, mort kontant. Unbat għora kontant, mort DJ. Tipo, what's the next step għal-ġoj? Njie nishtik nibqadden, da' unman diċ intenzjoni njie. Nite, tanker, promo uċezir i klabzu, kol ħat ħax i bħaj għabduni, u jtuni x-xol, kemm għal-tan għawdi x-xobarra, kol l-umkin. Majdlam, thank you. Grazzi l għala is s biex nipqa għamlu, da u l-familja tal-li s e Ifim li forse one day um, fil-futur forse il breakfast show, per mm -hmm. esempio, um, u fims. U forse għax tara l-Instagram tijak mm -hmm. u so social outlets tijak. ħafna nis li kunu għara DJ jgħilbu influenze. Sawa, u s-sadeku kol fiħxu għal-ħafna tijaw ta' influencer, xti d-dizom l-udjenza tijaw kien U d-dajem t-tara xħat ħamil ġdijt, ġifiri. Taħseb li id direzjoni l-emek sejra jow t-ixtiq tibqa kif għattin t-inti tibqa DJ? Nishtiq nibqa DJ, nishtiq namela, ovvjament, u għan oġġet li nħobħafna, um, it's my passion. Um, short and influencing, not ħafna influencing. I'm doing half now. We're the Jillian Niposala Marsha, Jillian Filmia, Jillian Hafna, which we're at number one with state. Um, imma kif għatlek, forsi xie darba namel television show, ma mux jitna jirek li niqqa fin Tipo Tipo, konkurrent, forsi namel. Again, biex tamel, daytime radio, ovvijament, visti il-tijem unkun nista. Forsi nkun nista mur, per esempio, nitkellem, mux ħatniħu id co-host, u television l-istess, mux ħan għamela ħafna xolfja, jen nista unkun il face u nidajun nitkellem, imma il-back of house work, jtisir minan ċaħat. ma, U bat bekk teams minn teams Għaw minn jkun teams għaw minn jkun emmi t Ek ma ek jgħaw jgħollu penalti bħati skurja. Ete semmil da. Naflu semmil next, kena semmil last podcast. Segwi ġdara dal-axar fu Joseph Portelli. Ija, ija, segwi ta' raja. Ta' għabel maħħalli ġi rifjutat li jitħol fit-team jgħu le? Jimma, bilġ ta' għax jina għalija

come on, tipo, għan effat. Ma tal-għan xafraffar, ki għatfall ti għu kienet kun sabiħ għal missjirom jirab ma tim li xe bħaj s-sapporċa. U jirfa trofi għek jirfa Kem il-team li s-sapporċa Malta, kem il-team li s-sapporċa għu, dix għu kienet kun najs għafna fl u jek kienet dik part of his dreams, dix għu t-għaf kam tru.

fidejn il-bordu U ma għandhom laffariet taħħom, nir-rispettu għom u koll, għax jina għaj respect everyone's decision d-deċizin, m'niġ da not fuq Facebook għafna nissi għot juffendu l-dak. Għina maħna meġ l-għolnet, għasni kittieb, ġvili, jnfu fuq Facebook xaġa pozitiva biex kittieb, maħnħobx niktep għaffariet negativi. Għobż diħet Ehm... f'l-dinja. fil features ġdida.

għat, kull darba li, najt, per esempio, Tuesday, kunem xeba problemi, jek najt happy Tuesday, li l-kull nibda nibata għal-familja u lek, u temmel li teġi happy Tuesday. Temmel li l-bordata. Għal-metilu l-missiri il-tfajla ta' t-siwi inglizi, kella l-berdi, l-birħ, nafsa per ġenet. Għal-metilu u bidaj dal-kolħat u għadik ma tafx kem t-spredja. Dik il-kelma kem t-biddil ġurnata ta' persuna.

Pala pala singer biex biex jisu jħajpi għal crowd wek, jien kju ma naċċi taħħiċ. na jiena. Għandek naqpunt, punt, imma ħana jdek nirrispetta għu ninżulu l-kappellu kol, l-unek ma' bilġ deċizjoni li ħajdu. Li ħadu ma' d kem Għaxkem kem pala vuċu wek tal-inti tħafna, u naħseb kien jgħamil impattajjeb. Ma' jinn nasib, tom

For, for his talent għal-raġuni, raġuni li ta' għal-fej waqqaf il-ċisima. Il-kort kiex. Il-kort kiex, u għafa għal li t-tispeganti? Le, għaxu għal, bazzikament li għak ħajkompli fittax li l-PBS ħabba li kħetċew. Il-festival kien ħajkollu jgħaf sa' kem dil-ħagġa t-ġiri rizolv. U ma' miliex. U ma' miliex, għax għal għandrispet li l-kantant ta' rossa, li l-festival l-nħob. Allura, jina għalija, għalija, il-bnidem għallin fuq jgħat kifat l-kien jgħak ġi sfortunatament skwazifikat minn minnġo... Dil-kompetizjoni. Dil-kompetizjoni, jen nemmen ħajn fetħu bibina ħjar għalix. U għandu talentu u kol biex il-bibin li jemmen. Biex talent kol biex jemmen. Għaddej. Le għadda sekk. I congratulate him, tipo, on kif il-way ta' kif jagġi xieman nis u ek. Eh, Impressionanti għafna, anka per għabbel il-Eurovision kien għadu kif għarġ diska ma jirro l-osko u koll. Irrid dal-bnidem għatma jgħaf. Għarem, emna kantanti jemek tipo l-għal darba taħħum li marru l-Eurovision da. Għaldu it's his vision biex jkun fdek il-kompetizjoni u jiprezenta l-Malta. Ma jgħafx xemmek tipo jibqa d-dej, jibqa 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 bid liħa, jenn nem għaj kollu soċċez barra minn Malta. ħafna l Kifat li kien Malta mimlija b'talent. B'talent. Mimlija. Just a chance li. Wanka, mux a chance biex, għaxa għafna jikollom talent ma ma jemnux bjom infusom. Dik problema kbira, xiek kinti ġi kit chance. ċa lek isma. Iżem bjom maġinajn, ma ta' lek eja do dak labbir kbira, ma temmiġ bizzek nifsek.

الاخر 13 ايام ام ايش سو ما كانش واحد او في اي دايف او اي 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 ام سو دي هايب او, أو كل right. دي اش داوس هبي ارا اوكو ام يا مديه انس اسئله كش اش, أش right. ان اتك دا تيب تا دات تيپ تا بيرسونا سو so, انتي شپست شوب سو so, Naturali. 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 Ma mux taċċi tal-laħabs gu. Naturali. Ek wara wara da. Ma s-safir li t-insasi. Wara ġurnata. Ma s nadif. Ikun Kif tipa wara lejl ġampu l-ansawa? U t-mur s-sejkin. Li mwijetiju.

Jien bazzik għomend tella kollox fuq Instagram Instagram ġi follow biex Follow jah. U uh, taraw l events kolla biex majmux ma ninsal xaħat, imma seġer il-karnival, ovvjament, ħajkunem erba events tajbin, għandot xieġubtini minnom. Follow stories taraw kull-event li u anki jek ma l-indu, jek taraw event tajb, mollu għudu pieċiru. Ahna, nasib, għadna,